You're everlasting, you never change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today, the same. You're everlasting. Where to turn, where could I go? Annabel Vassallo, Where on earth could I go? persuna li mmarkat is-soċjetà Maltija mhux tant b'dak li għamlet, imma b'dak li kienet u kif għexet. Illum m'għadix magħna, imma l-ispirtu tagħha għadu ħaj fostna. Miegħi għandi lill-Fader Djune Kutajjar illi l-Annabel Vassallo jafa tajjeb. Kulħadd jaf illi minkejja li Annabel kellha marda kiefra illi ġalida tbagħti ħafna, hija dejjem uriet ferħ u entużjażmu għall-ħajja. U dan ifakkarna f'dak il-kliem ta' Ġesu li aħna segħu l-Pritka tal-Muntanja li sa nisimgħuh jinqara fil-Knejjes tal-ħada. Ħenien, minn darbiet Ġesu jgħid ħenien. U fosthom jgħid ħenien l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Jien nixtieq nismagħha minn għandek kif għexet fid-tbatija tagħha Annabel u kif għenuha iġġor il-pis dawk ta' madwarha. L-ewwel nett hi kienet taf kollox x'għandha, kienet taf li l-ġranet tagħha huma magħduda, imma minkejja kienet taf dan kollu, hija għexet ħajjitha, speċjalment tul iż-żmien tal-marda, jiena ngħid b'ħafna entużjażmu. Iddeċidiet li mill-marda tagħha tagħmel rigal. Rigal li qed gawdi ħin, il-mod kif kien qed tgħix, rigal għalina li ġġalek tistaqsi. Imma din suppost qiegħda tifraħ, suppost tara il-pożittiv fil-ħajja meta madwarha tara sptarijiet. U ġieħ U ġieħ kbir. kbir bil-morfina ħin kollu biex ittaffil u ġieħ. Jiena nara kif għexet isa tifla żgħira li speċjalment qed nifhem jien f'dan iż-żmien tal-marda. Hemmhekk li tal sirt nafa jien. Isa tifla żgħira daħlet ġoġġinien għall-ewwel darba. Sabiħ. Sabiħ, imma li jiena u drajna, jew fjura u hemm siġra. Jien ma kienx tgħid hekk. Ara x'ħalaq Ġesu għalija. Ara in-nies kemm huma sbieħ. Kemm tapprezza. Il-ħin kollu tapprezza. Li sakemm tidra tgħid imma din. Qatt ma rat xejn. Ma qatt ma rat xejn, ma qed taġġibha hekk. Li lilek iġġalek taħseb imma għaliex qed għaliex hekk. Imma mbagħad tkun taf għaliex. Kien hemm raġuni wara. Kien hemm raġuni wara. Jiena ngħid żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni hija li Ġesu għal Annabel sar ħabib intimu. Jien ngħidlek l-arus tagħha. L-arus tagħha. Ma baqax karattru fil-Vanġelu, ma baqax idea, ma baqax xi ħadd il-bogħod. Il-ħin kollu tgħid kemm Ġesu jħobbni. Pereżempju, waħda mill-li qalt li kemm Ġesu jħobbni. Għalt li meta kont għaddej fi żmien jiebes ħafna ta' tbatija. Laqas torqod bil-lejl, tot mhux il-minuti s-sekondi. U ġieha f'moħħha
u qamet u bdiet tikteb il-ktieb irrid ngħix. Għad li dak jien ktibtu jien, dak mhux Ġesu miegħi. Dak kien żmien nikteb il-kodba tal-rrid ngħix jien. Jiġifieri l-ħin kollu Ġesu kien ħaj magħha. Taf x'qed niftakar Fader Dione f'dak il-kliem li inkantaw aħna fl-innu lill-qalb ta' Ġesu. Kliem tal-Poeta Nazzjonali inserta Dunkarm, kliem sabiħ. Intallimtna, ngħidu lil Ġesu, intallimtna tan-niket ilena. Intallimtna fil-hemm, fid-tbatija, imberku. Naħseb dina hija l-ħajja tagħna bil. U dak huwa l-kliem li kiteb il-mejjed u mikbi Monsignor Azzopardi fuq id-dar Papa Giovanni tal-Providenza s-Siġġiewi. Imma Father Charles seta tirraġunek spiritualizzat dil-avventura tagħha. Spiritualizzata. Il-ewwel din bniet di relazzjoni intima ma' Ġesu u jekk hemm xi ħaġa li jiena qiegħed nitloba lil Annabel li nixbaħha daqsxejn iktar Fl-intimità. dil-intimità ta' Ġesu. Ġesu jkun dil-persuna ħajja għaliex għamel id-differenza F'ħajjitha. imma rridu ngħidu wkoll. Annabel tat ħafna mħabba, ħafna attenzjoni, ħafna apprezzament, imma madwarha sabet ħafna mħabba. U dan aspetti ieħor tal-ħajja nisranija. Ġesu jgħid, ma jgħidx biss ħen jillimnikta, imma ħen jien dawk li ħennu. Dak. Sabet ħafna ħnina. Jiġifieri ħnina l-ewwel nett. Mhux ħnina li nitħassrek. Ma ħnina li. Ma rridx diki. Ħnina li ntik support. Il-papa u l-mama u żewġ ħuta magħha, speċjalment naturalment il-mami tagħha qaddisa. Stat ħafna mħabba l-ġenituri tagħha, żammithom magħha sakemm mietu, etc. Imma mbagħad Annabel ukoll kellha ħbieb u ħbieb intimi li issapportjawha. Darba minnhom li kont tadni għalkemm kont nafa ma kontx qed nafa daqshekk. Ġiet waħda fuq qalt li Fader ħa nitilgħu l-Ingilterra. Ħdejna Annabel u ddeċidejna ntellewla video u bil-messaġġi. Inti importanti bagħtilha messaġġ. Tilej l-Ingilterra ħdejha? Iva, tilej ħdejha l-Ingilterra. Mhux qiegħda hemmhekk l-isptar. Ma ġifieri, di mhux darba ta'. Ġifieri nkollu tuwa dan is-sapport, ġifieri ngħiduha wkoll. Jien naħseb anka jidħol ftit l-ispirtu tal-komunità nisranija. Ma nafx, ġifieri ma nafx jekkux qed nipproġetta xi ħaġa li mhux hekk. Immek naħseb jiena. Aħna bħala Maltin magħrufin li aħna ġenerużi u naqbżu biex ngħinu fil-bżonn u nagħmlu minn kollu. Però naħseb illi dan ġej mill-fatt li aħna insara. Allura dak il-kliem ta' Ġesu ħen jien. Ġesu jgħid ħieni min jaraf kemm hu sabiħ Alla. Alla forja l-imnikket ħieni. Imma ħieni min jagħti lil ħadd ieħor. Ġifieri dak huwa l-ħieni, dak li għamlek ħieni inti. Li tara fil-Alla huwa miegħek anke fin-niked għalhekk kien ħin jendlimiktin u li inti tgħin lil ħadd ieħor dak kollu li jkun għaddej minnu. Jalla aħna nkunu ħenjim dal-mod. Jifieri jekk ngħidu li Ġesu fil-ħajja ta' Annabel kien tant l-arus tagħha. Mhix il-verità kollha. Dik il-verità kbira. Imma l-verità oħra wkoll li Annabel tat ħafna mħabba u rċevit ħafna mħabba. U dak huwa id-dmir tagħna. Li aħna nkunu qrib, speċjalment wara kollox Ġesu mhux hekk kien, qrib ta' min qiegħed ibati. Allura jalla ngħixu bħal Annabel u jalla ngħixu bħal dawk ta' madwar Annabel biex inkunu ħenijin. Ma rridx nintesa, tinsewniex, please, tinsewniex. Mill-Evanġelu skont San Mattew.
F'dak iż-żmien kif ra l-folol, Ġesu tala fuq il-muntanja, għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu qabad jgħallimhom u jgħid: Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija saltna ta' smawiet. Ħenjin l-imnikta, għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bl-għaġġ tal-ġustizzja, għax huma jkunu mxebbajn. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom, għax huma jaraw lil Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi, għax huma jissejħu li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenjin intom meta jgħirukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija, jifirħu u tennew, għax ħlaskom kbir fis-smawiet.